Taħt it-tenda tal-MFCC f'Taqali, 20 ta' negozji qed jieħdu semm u jesponu l-prodotti u s-servizzi tagħhom fil-Malta Trade Fair bit-tema Summer Feels, Summer Deals. Sa mill-bidu tagħha Trade Fair mhux biss kienet ħarġa għall-familji, iżda wkoll opportunità għan-negozju u l-konsumaturi biex jiltaqgħu taħt saqaf wieħed. Kien propju għal dan il-għan li bdiet din il-fiera lura fl-1952 biex tagħti spinta l-kummerċ wara t-tieni gwerra dinjija. Fil-bidu ta' din l-64 edizzjoni li qed issir b'mod sieħ wara l-pandemija, tkellimna ma' diversi bejja. Jiena għalija l-Malta Trade Fair hija opportunità kbira niltaqa' mal-Maltin u l-Awċin kollha. Aħna l-World Marketing dejjem naħdu gost nilqgħu il-Maltin għax ikollna festa fuq l-istend ta' ikel u xorb. Opportunità biex nisebix ix-xogħol tagħna, dak li kun naħdmu għalih matul is-sena u nittamaw li nilħu ammont kbir ta' nies. Ikollok iktar ċans teżebixxi l-affarijiet li konna fis-suq. Il-kap eżekuttiv tal-MFCC Anita Mifsud fakret li minkejja l-popolarità tax-xiri online, din il-fiera hija opportunità biex wieħed ikollu esperjenza ta' xiri aktar tangibbli permezz ta' għażla ta' prodotti li jista' jara bajnejh. Qed jagħtu opportunità tajba ħafna għall-konsumatur biex jaraw xaw fis-suq. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri stqar kif tul dawn is-snin kollha il-kunċett oriġinali baqa' validu li din il-fiera tkun post fejn jitlaqgħu il-bejja u l-konsumaturi. Li tara dawn l-ammont ta' sebituri kbar kollha bil-kuraġġ li għandhom u meta titkellem magħhom jgħidulek isma' aħna fiduċjużi kbir bl-attività b'saħħitha u bid-domanda b'saħħitha li għaddejja l-ekonomija ta' pajjiżna, allura jkun wieħed mill-aqwa ċertifikati li gvern jista' jkollu. Din l-edizzjoni qed toffri wkoll l-opportunità ta' motor market, jiġifieri li wieħed ibih il-vetturi tiegħu pagament żgħir. It-Trade Fair se tkun miftuħa mit-23 ta' Ġunju sa 2 ta' Lulju mis-6 sal-11 u se toffri wkoll divertiment għall-familja kollha.